L-oppożizzjoni tat l-appoġġ lill gvern sabiex jiġi mħares l-interess nazzjonali u offrit li titkellem fl-Ewropa fl-aħjar interess ta' Malta għaliex il-problema tal-immigrazzjoni hija problema tal-Unjoni Ewropea kollha. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'konferenza tal-aħbarijiet wara d-deċiżjoni tal-Gvern li l-vapur Lifeline jidħol f'pajjiżna bl-immigranti. L-Ewropa ma tistax tħalli il-pajjiżi li qegħdin l-eqreb lejn l-Afrika waħedhom għax huma l-eqreb pajjiżi. Ma tistax tħalli pajjiżi individwi biex il-Greċja, Spanja, Malta, l-Italja ma tagħmel ebda differenza waħedhom daqs li kieku huma pajjiżi individwali u singolari. Adrian Delija qal li jeħtieġ li l-Gvern ikun trasparenti mal-poplu kollu dwar l-immigrazzjoni sabiex ikun hawn qbil nazzjonali. Qal li l-Gvern għandu jkun ċar ukoll dwar jekk kienx hemm xi ftehim mat-Taljani qabel il-bidla fil-Gvern Taljan biex l-Italja l-bosta snin kienet qed tieħu l-immigranti li jkunu fil-Baħar Malti u li l-Gvern irid jgħid lill-poplu jekk dan il-ftehim mal-Italja kienx bejn il-Prim Ministri jew inkella kienx ftehim bejn il-pajjiżi bħala żewġ stati. Adrian Delija qal li l-Gvern irid ikun trasparenti wkoll mal-poplu fuq il-ftehim li ntlaħaq mal-pajjiżi l-oħra illi qablu li jaċċettaw immigranti abbord il-vapur Lifeline. Dan għaliex l-immigrazzjoni mhix problema ta' ġimgħa, ta' xahar jew matul is-sajf, iżda hija problema li qegħdem u li se tibqa' tiżdied. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern għandu jgħid x'inhi l-politika tiegħu dwar l-immigrazzjoni meta qed iġib mal-10,000 immigrant kull sena bl-ajruplani u bil-permessi. Dan meta fi żmien 4 snin oħra se jkun qed iġib lejn Malta mal-40,000 immigranti ieħor. Adrian Delija qal li biex insostnu l-għaqda nazzjonali dwar l-immigrazzjoni, il-Gvern għandu jgħid studji jagħmel dwar l-effett ta' immigrazzjoni fuq l-infrastruttura, it-trasport, l-ambjent, il-pagi tal-ħaddiema Maltin, il-kirjiet u l-prezzijiet. U qal ukoll li l-oppożizzjoni qed tħeġġeġ lill-Gvern biex ikun trasparenti u ċar mal-poplu kollu fuq l-aspetti kollha tal-immigrazzjoni sabiex l-għaqda nazzjonali dwar din il-kwistjoni importanti ikun sostnut. L-oppożizzjoni ħad tkun konsistenti ma' dak li għadna. L-interess nazzjonali, l-interess ta' Malta dejjem ħajibqa' l-ewwel qabel kollox, però biex għandna noffru l-kooperazzjoni kollha u kompluta tagħna għandna dritt li nkunu nafu l-verità u l-verità kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien akkumpanjat bil-kandidat Eril Kutajjar u l-kunsilliera Janice Ketkuti.